Raġel ta' 42 sena mis-Siġġiewi miet wara li tilef fil-kontroll tal-mutur tiegħu f'Ħażebbuġ. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 7:15 ta' dalgħodu fit-triq is-Siġġiewi fiż-żona magħrufa bħala l-Bennina. Huwa teħed l-isptar kawża tal-ġrieħi serji li kellu f'saqajh fejn sfortunatament aktar tard tilef ħajtu. Raġel ta' 36 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li qala daqqiet tarma mingħand martu waqt argument li seħħ f'dar f'ħalaxa. Il-kas seħħ fil-kwarta ta' wara nofsinhar fit-triq San Karlu. Ir-raġel li teħed l-isptar Mater Dei fejn kien iċ-ċertifikat li kien qed isofri minn ġrieħi gravi u li kien fil-periklu tal-mewt. Il-mara ta' 35 sena ma sofriet l-ebda ġrieħi. Arrestati ben l-eks mexxej Libjan Muammar Gaddafi Saif Gaddafi. Il-Ministru tal-Ġustizzja Libjan qal li Saif al-Islam kien arrestat fin-nofsinhar tal-Libja. Rapporti qed jgħidu li Saif inqabad ma' tliet persuni oħra fosthom uffiċjal għoli tar-reġim ta' Gaddafi li għal issa ismu għadu mhux magħruf. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jgħid tal-ewwel darba li sakemm tasal l-elezzjoni ġenerali li jmiss il-proġett tal-interconnector bejn Malta u Sqallija l-provvista tal-elettriku f'pajjiżna mhux se jkun lest. Fi kliemu dan huwa proġett importanti ħafna li skontu jagħtina l-fakultà li nażlu li nixtru l-elettriku bi prezzijiet vantaġġjużi. Il-Prim Ministru qal dan fuq Radju Malta dal-għodu. Għalkemm il-Gvern ilu mill-2007 li rrikonoxxa l-problemi ta' nuqqas tampjiegi fil-gżira u ċija, sal-lum għadu qed jgħid li l-ikbar sfida l-għawdex hija l-ħolqien tax-xogħol. F'konferenza tal-Aħbarijiet b'reazzjoni għall-budget il-Partit Laburista qal li l-Gvern falla milli jindirizza l-qatt f'għawdex u li għalih il-ħolqien tax-xogħol se jibqa' priorità. L-ekonomista Lino Spiteri jiddeskrivi l-budget ta' nhar it-tnejn li għadda bħala wieħed nieqes minn viżjoni fit-tul u li ma jindirizzax il-problemi soċjali tal-pajjiż. F'intervista li se tixxandar il-lejla waqt il-programm bla aġenda, Lino Spiteri jisħaq li l-budget huwa klassista u li l-maġġoranza tal-familji Maltin u Awċin huma se jgawdu xejn minnu. Fit-tmiem din il-ġimgħa qed tkun organizzata b'suċċess l-inizjattiva Kwalità Malta li qed toffri opportunità unika lill-produtturi Maltin biex jasabixxu l-prodotti u servizzi tagħhom. Illum kienet organizzata diskussjoni dwar iż-żejt taż-żabbuġa waqt li l-bieraħ kienet organizzata wirja tal-moda. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab waqt iċ-xemxin, viżibilità tajba, riħ ħafif mixlok li jsir ħafif għal moderat. L-ogħla temperatura 20 grad Celsius, l-inqas temperatura 13-il grad, indiċi UV 3. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa xejn, xita mill-ewwel ta' Settembru 206.6 mm. Baħar moderat li jsir ħafif għal moderat. Bimbadbax mill-vant li jsir ftit li xejn. Temperatura tal-baħar 21 grad Celsius.